Il-Ministru Clyde Caruana jrid ibiddel il-mudell ekonomiku ta' pajjiżna, iżda sieħbu Silvio Xkembri qed jgħid li l-mudell ekonomiku ħadem u qed jaħdem. Fi kliem sempliċi lanqas fil-Kabinett stess huma jaqblu dwar il-pjan ekonomiku li għandu bżonn pajjiżna għas-snin li ġejjin. F'kummenti lit-Times il-Ministru Xkembri għamilha ċara li l-mudell ekonomiku ta' pajjiżna ma fallix għalkemm xorta spiċċa ammetti li jrid jiġi aġġustat. Il-mudell ekonomiku tagħna u mudell ħadem li qed jaħdem fil-fattant kemm hu hekk li anke tkabbir ekonomiku li qegħdin naraw fil-livell ta' pajjiż huwa fost l-ora li għandna fl-Ewropa. U allura l-mudell ekonomiku mhuwiex ħażin. Huwa mudell li jrid jiġi aġġustat għaż-żminijiet tal-lum. Kien il-Ministru tal-Finanzi li fl-aħħar jitkellem dwar il-bżonn li l-Gvern ibiddel id-direzzjoni u jadotta mudell ekonomiku ġdid, għalkemm issa huwa evidenti li dan il-kliem ma tantx niżel tajjeb ma' sħabu. Clyde Caruana wissa dwar il-fatt li bil-mudell preżenti l-popolazzjoni ta' Malta tista' tiżdied għal 800,000 persuna sal-2040. Ironikament, kien Clyde Caruana nnifsu illi fis-snin li għaddew kien jisħaq dwar il-bżonn li jiżdiedu l-ħaddiema barranin f'Malta, mhux biss mill-Unjoni Ewropea iżda anke lil. Issa Caruana jrid riforma wara li tbassir qiegħed jindika li grazzi għall-ekonomija li mexxa huwa stess b'tant pompa se jkun qiegħed iwassal għal 55% żieda fil-popolazzjoni f'temp ta' 17-il sena. Esperti kemm il-darba spjegaw li l-akbar żball li twettaq fl-aħħar 10 snin huwa l-fatt li l-Gvern tal-Labor ma ħasibx għal din iż-żieda qawwija fil-popolazzjoni, żieda ta' madwar 100,000 persuna. Dan ifisser li t-toroq mhumiex ilaħqu ma' traffiku, is-sistema ta' drenaġġ mhux tlaħħaq ma' domanda u s-settur tas-saħħa assolutament mhux ilaħħaq ma' din iż-żieda fil-popolazzjoni. Bil-membri tal-Gvern għadhom bla pjan u bla soluzzjonijiet.